Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Burge ħabbar li l-Gvern irċieva 5 offerti għat-twettiq tal-proġett tas-Centrelink Project li għandu lan li jindirizza l-problema ta' traffiku fiċ-ċentru tal-pajjiż. Il-Ministru Burge qal li l-proġett mistenni li jiġi jiswa anqas mill-valur stmat ta' 55 miljun euro. Fil-fatt il-valur tal-offerti li rċieva l-Gvern ivarjaw bejn 28 miljun u 400,000 euro u 39 miljun u nofs euro. Dottor Burge qal li l-offerti mitfuqa jiġdu li l-kontratturi qed isaħħu r-riżorsi tagħhom biex joffru servizzi infrastrutturali meħtieġa mill-pajjiż skont il-livell ta' kwalità għolja mitluba mill-Gvern u l-istandards internazzjonali tat-toroq brati aktar kompetittivi. Permezz ta' dan l-investiment ser jimnew diversi toroq ewlenin fiċ-ċentru tal-pajjiż biex jitnaqqas bin-nofs il-ħin tal-vjaġġar fir-rotta ewlenija bejn l-Imrieħel, Birkirkara ħal-Balzan, Ħattart, Taqali, Ħażebuġ, Ir-Rabat u l-Mosta. Fl-istess waqt ser jitjib l-ambjent u l-kwalità tal-arja fl-inħawi residenzjali ta' dawn il-lokalitajiet. Dan permezz ta' disinnu bini mill-ġdid tar-rotta ta' aktar minn 4 kilometri bejn il-bypass tal-Imrieħel u r-roundabout ta' taħt it-tela tas-Saqajja, dħul ta' korsiji ġodda, titjib fl-effiċjenza u s-sigurtà ta' 13 il-junction u tneħħija ta' 3 sistemi ta' traffic lights. Dan flimkien ma' aktar minn 10 km ta' bankini u passaġġi tal-mixi ġodda, sistemi għall vjaġġar aktar sikur bir-roti u titjib fil-faċilitajiet ta' trasport pubbliku. Il-Ministru Burge qal li l-offerti ser jitqiesu fil-ġimgħat li ġejjin sabiex bekk tintgħażel l-aħjar waħda. Barra minn hekk, permezz tal-Aġenzija l-ġdida Infrastruttura Malta, ser titkompla diskussjoni dwar dan il-proġett li kien ilu snin fuq il-karta mingħajr qatt ma sar xejn.